Kont taf li jekk għandek lil xi ħadd qrib tiegħek ibati bid-dimensja, m'għandekx titkellem f'paragrafi twal jew li tuża lingwaġġ ta' tfal iż-żgħar? Din frazzjoni biss ta' għarfien li tista' tikseb xejn grazzi għal ħidma tal-Malta Dementia Society li tgħin mhux biss persuni li jbatu bid-demenzja iżda anke lil ħbieb jew qraba ta' min għandu d-dimensja. Fil-Belt Valletta fejn saret mixja biex tqajjem kuxjenza dwar din il-kundizzjoni, iltqajna mal-professur Charles Sherry li spjegalna l-effetti tal-marda tad-dimensja. Dawn in-nies naturalment ikollhom problemi ta' memorja, tal-mod kif jikkomunikaw u anki forsi komportament tagħhom jaf jinbidel. U għalhekk l-għan prinċipali tas-soċjetà tagħna hija li tkompli kemm jista' jkun tgħin dawn in-nies bħala support imma anke bħala awareness, bħala żieda fl-arfin ta' din il-kondizzjoni fuq is-sintomi, fuq ir-riski, fuq x'tista' tagħmel servizzi jew ħalli dawn in-nies ikunu preparati aktar ħalli jkunu jistgħu jiffaċċjaw din l-isfida li għandhom fil-familja tagħhom u anke bħala pajjiż biex niffaċċjaw aħjar. F'Malta b'kollox hawn ma' 6,000 persuna li jbatu bid-dimensja u l-arfin huwa essenzjali. Din hija aħna nsejħu l-memory walk hija mixja biex bija nkomplu hemm għarfien fuq id-dimensja f'pajjiżna, hija mixja li ssir mad-dinja kollha di mijiet ta' elufi ta' nies jipparteċipaw fiha u again l-għan prinċipali huwa li inqajmu aktar għarfien fuq din il-kondizzjoni li aktar ma jgħaddi żmien aktar qiegħda tiżdied mad-dinja kollha u f'pajjiżna wkoll. Hemm 3 stadji ta' dimensja u aktar ma jgħaddi żmien aktar tigrava. Dan ipoġġi fuq il-qraba u s-soċjetà pisa kbar ta' responsabbiltà. In-natura tal-kundizzjoni hija tali li dawn in-nies għandhom bżonn min jieħu ħsiebhom għal ħafna tul ta' ħin matul il-ġurnata, speċjalment meta il-kundizzjoni tipprogressa. Hawn ħafna affarijiet li tista' tagħmel fil-verità u f'din l-istend għandna ktejjeb ukoll li jista' jinġabar b'xejn. X'persuna tista' tagħmel biex tieħu ħsieb li ġat li għandha fil-familja li għandu d-dimensja biex iżżid il-kwalità tal-ħajja tagħha. U maħsub li sas-sena 2050 f'Malta jkun hawn ma' 13,000 persuna ibatu bid-dimensja. Iġifieri aktar mid-doppju tal-ammont bħalissa.